Sentiment u reazzjonijiet pożittivi ferm għall-aħbar li l-gvern ta' pakkett leġislattiv li jolqot lil ħaddiema ta' pjattaforma diġitali flimkien ma' liġi li tassigura kundizzjonijiet ta' xogħol trasparenti u prevedibbli. Permezz ta' dan il-gvern se jkun qed jimplementa miżura elettorali oħra filwaqt li se jirregola fenomenu ġdid ta' xogħol li rajnieh isir popolari tul il-pandemija. One News tkellem mas segretarju ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġeja li nnota kif il-gvern ikkonsulta bisħieħ mal-isħab soċjali kollha sabiex illum dawn il-ħaddiema li bħalissa jammontaw għal madwar 4,000 jingħataw id-drittijiet ta' ħaddiema. Il-gvern ikkonsulta kemm il-darba magħna, tajnieh il-proposti tagħna, kien hemm konsultazzjoni wiesa mal-isħab soċjali kollha, anki fil-fora appropjata, u finalment qegħdin naraw li daw il-ħaddiema ħajnataw dak li kull ħaddiem ieħor ħajkollu. Anki jista' jkun hemm sħobija għax daw kemm il-darba viċinawna imma peress li laqas kienu kkunsidrati bħala ħaddiema nqas setgħu jissieħbu ġewwa trade union la kellhom il-benefiċċju tal-lif għall-mart, la tal-lif, la inġeri, la l-paga minima, la bonuses, issa daw ħajibdew igawdu minn dawn il-ħaddiema kollha. U naħseb xi ħaġa tajba ħafna li l-gvern tad-dinjità lil dawn li llum il-ġurnata jistgħu jissejħu bħala ħaddiema. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem Joe Farrugia iddeskriva din il-liġi bħala waħda bżonn juża li se tagħti d-dinjità lil eluf ta' ħaddiema. Din hija liġi li hemm bżonna u fil-fatt l-MNA kienet fost tal-ewwel li proponejna li għandu jsir xi ħaġa fuq il-ħaddiema tal-platform workers li liġi iffokata fuq tal-delivery. Ħadd wassal biex kien iktar stabilità tas-settur u xogħol iktar dinjituż. U dik hija ħaġa li aħna naqblu magħha. Fost l-oħrajn b'din il-leġislazzjoni min iħaddem issa għandu diversi obbligi fosthom li jassigura paga mhux inqas minn dik minima, leave, payslip dettaljata, kuntratt tax-xogħol u ħlasijiet tat-taxxa.